Fl-aħħar xhur l-istazzjonijiet One raw tibdil infrastrutturali u ġenerali fil-faċilitajiet fosthom studios ġodda u ambjent isbaħ għal ħaddiema u dawk kollha li jżuru l-istazzjonijiet One. Il-mexxej laburista Joseph Muscat fi żjara li għamel irringrazzja li tmexxija ta' One Productions, liċ-Chairman Jason McAuliffe, lill-Management u lill-ħaddiema l-impenn li wrew biex dan il-proġett seta' jitwettaq. Joseph Muscat iddeskriva l-iskeda li se tibda f'Ottubru bħala waħda ambizzjuża u li se tilqa' l-isfidi kummerċjali. Qal li jinsab konvint li bil-ħaddiema u daw kollha li se jkunu qed jagħmlu parti mill-iskeda l-ġdida One se joffri skeda mill-aqwa. Joseph Muscat faħħar ukoll il-kumpanija sussidjarja ta' One Red Touch Phone li qal li minn esperiment illum sar realtà b'eluf ta' abbonati. Il-mexxej laburista inawgura biċċa arti astratta li tirrappreżenta l-istazzjon One li nħadmet mill-artist George Muscat. Rappreżenta hija laqda li it takes all sorts. Mhux Malta u kollox mhux magħmul mill-aħmar, mhux magħmul mill-blu, mhux magħmul mill-aħdar jew l-isfar. Kollha flimkien jistgħu jagħmlu things happening. Sa dan it-tant il-Chairman ta' One Productions Jason McAuliffe irringrazzja l-ħaddiema kollha u daw kollha li jgħenu f'dan il-proġett ġdid f'One. Qal ukoll li dan kien qed isir lejla skeda oħra ta' One li waqt li żammet l-aqwa talent li dejjem kellu l-istazzjon qed tilqa' magħha wħud mill-aqwa xandara lokali li ftit tal-ġimgħat ilu ddeċidew li tilqu l-istazzjon nazzjonali. Jason McAuliffe stiden lis segwaċi ta' One biex iżuru l-kumpless fil-Marsa fl-okkażjoni ta' One Weekend, jumejn ta' attivitajiet kbar, fejn l-istazzjon se jkun miftuħ għal pubbliku biex jara l-progress li sar u l-ħidma li ssir.